L-istatistika dwar it-trasport ippubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika turi li pajjiżna jeħtieġ pjan fit-tul għat-trasport li jkollu qbil nazzjonali wiesa u li jkun wieħed għat-tul. L-istatistika li ħarġet hija l-2016 imma x-xejriet ħżiena li wriet f'dik is-sena qed ikomplu u dawn jeħtieġ jinbidlu f'xejriet tajbin f'pajjiż li jkollu strateġija moderna għat-trasport. Saħaq dan fi stqarrija l-kellim tal-Partit Nazzjonalista għat-Trasport u l-Infrastruttura Tony Bezzina. Tony Bezzina qal li l-ewwel nett fil-ħarsien tal-ħajja nnifisha, in-nies li mietu f'inċidenti ta' traffiku żdiedu għal 23 fl-2016. Apparti li kull mewt traġedja fiha nnifisha, pajjiżna qiegħed jitbiegħed flok joqrob lejn il-mira Ewropea ta' nofs l-imwiet tal-2010 fl-2020. Fl-2010 Malta ġarbet 15-il mewt fit-traffiku. Sal-2016 dbedet flok orbot lejn il-mira ta' 8 fl-2020. Dan juri falliment fir-road safety audits li suppost isiru. Iċ-ċifru juru wkoll il-karozzi qed jiżdiedu b'mod ferm aktar milli jiflaħ pajjiżna tan żgħir. Fi 3 snin bejn l-2013 u l-2016 żdiedu 45,000 karozza f'pajjiżna. 1,250 fix-xahar. Dan juri li l-mira ta' użu akbar ta' trasport pubbliku ma ntlaħqitx minkejja li triplar tas-sussidju għal 30 miljun euro fis-sena. Iċ-ċifri juru li bejn l-2014 u l-2016 minkejja tnaqqis fl-ammont ta' liċenzji tas-sewqan għal kull 1000 resident fuq 18-il sena minn 669 għal 661, il-bżonn li wieħed ikollu karozza żdied minn 924 għal 940 karozza għal kull 1000 resident fuq 18. Fl-użu tat trasport pubbliku jidher ċar li żieda ġejja mill-ħaddiema immigranti li jkollhom jużawhom ta' bilfors fl-ewwel xhur tagħhom f'Malta. Il-bżonn ta' strateġija serja u moderna trasport tidher ċar fiċ-ċifri dwar it-tniġġis mit-traffiku. Dan żdied bil-qawwi bejn 2013 u l-2016 minn 520 għal 582 kiloton ekwivalenti ta' CO2, żieda ta' 12% fi 3 snin biss. ċifri Ewropej mill-Eurostat jikkonfermaw dan it-tniġġis akbar u juru li f'Malta qegħdin ir-raba' mill-aħħar fl-Ewropa għall kwalità tal-arja. It-traffiku u t-trasport qed isiru dejjem aktar tema ta' nkwiet għan-nies, ħela akbar ta' ħin prezzjuż u anke ta' flus fil-fuel li l-gvern qed ikompli jollih. Tony Bezzina qal li dan l-inkwiet tan-nies u l-fatti kif jirriżultaw miċ-ċifri juru l-bżonn ta' strateġija għat-tul dwar it-trasport li jkollha qbil wiesa politiku u fis-soċjetà tagħna biex nibdew nindirizzaw din il-kwistjoni ferm kbira f'pajjiż żgħir.